Jonqos ġimatejn għal jum l-elezzjoni madankollu għal daw kollha li se jkunu msifrin jew għal raġuni mediċi ma jistgħux jivvutaw fis-26 ta' Marzu, dawn jistgħu jixħtu l-vot tagħhom is-sibt li ġej. Kull min ma jkunx jista' jivvota fis-26 għax jkun imsiefer jew ħajkun qiegħed l-isptar jew ħaġa hekk, irid jikkontattja l-Kummissjoni Elettorali n-naxxar, irid jmur hemmhekk, għandu ċans nhar il-ġimgħa f'nofsinhar biex jirreġistra biex ikun jista' jivvota fit-19 ta' Marzu bħallum ġimgħa. Intant il-proċess ta' tqassim tal-voti fid-djar issa ntemm biex min għadu ma rċeviex il-vot tiegħu issa jrid imur jiġbru mill-assa tal-lokalità jew fejn m'hemmx assa mill-kunsill lokali. Issa għandhom minna l-erba' sal-ġimgħa jkollhom mit-8 sas-sija u mit-3 sa 8 ta' filgħaxija. Is-sibt 19 ta' Marzu bħallum ġimgħa il-tqassim jista' jmorru għal-voti mit-8 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija għax hija l-ġurnata tal-early voting ukoll, u l-ħadd mbagħad huwa biss mit-8 sa nofsinhar, ġifieri f'nofsinhar jaqaf it-tqassim tal-voti minn ġol-Ases u l-Kunsilli Lokali. Min ma jlaħħaqx imur għal-vot sal-ħadd 20 ta' Marzu ikun fadallu l-aħħar ċans li jiġbru minn naxxar. Min ma jiġbrux sem mbagħad għandu ċans l-aħħar 4 ijiem mit-tnejn 21 ta' Marzu sal-ħamis 24 ta' Marzu f'nofs il-lejl biex jiġbor il-vot mill-Kummissjoni Elettorali minn naxxar l-ex-State Fairgrounds biex niftehmu. Fl-isfond tal-pandemija qed isiru wkoll arranġamenti għal min hu pożittiv bħalissa jew fi kwarantina. Il-Kummissjoni ħarġet avviż il-bieraħ jew l-bieraħ lura li kull min ħajkun COVID positive jew quarantined mill-lum il-qoddim, daw il-persuni jridu jivvutaw fi drive-thru centers li ħadamel il-Kummissjoni. Hemm 6 allokati għal Malta u wieħed għal Għawdex, però kemm ħajintużaw għadna ma nafux għax irridu naraw in-numri li ħajkun hemm involuti. Però biss aħna mhux se jkollna id-data ta' min jrid jivvota bil-fors fi drive-thru centers u għalhekk nappella biex min jkun millum il-qoddim huwa jew COVID positive, jew inkella huwa quarantined, mandatory quarantine, iċemper il-Kummissjoni Elettorali fuq 2226-1010. Daw kollha li għadhom ma ġabrux id-dokument tal-vot huma mħeġġa jagħmlu dan sabiex ikunu jistgħu jivvotaw fl-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li ġej.